F'attività li saret fil-Mużew Marittimu ta' Malta, il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali u l-Arti Owen Bonnici indirizza numru ta' entitajiet responsabbli mill-wirt patrimonjali Malti li huma parti mill-Ligris.eu. Din l-istruttura ta' riċerka tikkonsisti fi sħubija bejn 13 il-pajjiż fosthom Malta u tinvolvi aktar minn 100 istituzzjoni ta' xjenza tal-wirt patrimonjali mill-Ewropa kollha. Hija tappoġġja riċerka dwar ix-xjenza tal-wirt u fost oħrajn tagħti aċċess li riċerkaturi tal-wirt għal arfin espert, informazzjoni, laboratorji u tamiri ieħor ta' livell għoli. Lan huwa li faċilitajiet Ewropej ewlenin fid-dinja ikunu integrati f'organizzazzjoni bir-rwol ewlieni fis-settur tax-xjenza tal-wirt globali. Il-Ministru Bonnici qal li l-Gvern se jkompli joffri l-appoġġ meħtieġ biex jiġi assigurat li kollaborazzjoni bħal din issir dejjem aktar in-norma u mhux l-eċċezzjoni. L-esperti Maltin inaqdu flimkien u qegħdin jipparteċipaw flimkien ma' entijiet Ewropej fi proġett li jismu IRIS, li huwa proġett ta' riċerka fejn jidħol il-qasam patrimonjali, riċerka xjentifika. U aħna rridu nkomplu mmexxu l qudiem it-talent tal-Maltin biex jeżebixxu dak li kapaċi jagħmlu hekk kif jaħdmu flimkien ma' counterparts Ewropej.